Il-ħadd filgħodu tfakkar il-204 snin mit-twaqqif tal-Korp tal-Pulizija. Kien fit-12 ta' Lulju tal-1814 meta l-ewwel Gvernatur tal-Imperu Ingliż, il-Gvernatur Maitland, ordna sabiex jitwaqqaf il-Korp tal-Pulizija biex ikun hawn iktar ordni f'pajjiżna. F'qudiesa li saret fil-kappella taċ-ċimiterju tal-Addolorata li attendew għaliha diversi membri tal-Korp tal-Pulizija tfakru l-ħajjiet ta' dawk kollha li servew fil-Korp matul dawn il-204 snin. Wara l-quddiesa saret ċerimonja li matula tpoġġew kuruni fuq il-qabar tal-Korp. Il-kappillan tal-Korp Father Raymond Bonnici talab għal ruħ dawk li tilfu ħajjithom. Segwa dan mument ta' silenzju biex imbagħad tqedu l-fjuri mill-Ministru tal-Internu u s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia, il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar u l-Unions tal-Pulizija. Din iċ-ċerimonja ssir ta' kull sena fil-post dedikat għall Korp tal-Pulizija fiċ-ċimiterju tal-Addolorata, fejn ilha ssir għal dawn l-aħħar 86 sena, hekk kif l-ewwel darba li saret din iċ-ċerimonja kien fl-ewwel ta' Novembru tal-1932.